Il-Pulizija qed taffaċċja żieda fir-reati ta' frodi b'messaġġi, telefonati u bl-internet. ċifri li kiseb TVM News juru li s-sena l-oħra nsterqu ma' 7 miljun euro f'750 każ differenti. Bank scams biss kien hemm madwar 230. Imma intilfu flus kważi 280 elf euro. Madankollu hemm skema ġdida li saħansitra tagħmel użu mill-intelligenza artifiċjali. Il-vittmi qed jirċievu telefonati bleħen ta' mara li titkellem b'Malti ċar u tipprova tipperswadihom jibgħatu l-flus. Biss dis-sena sa l-ewwel kwart ta' dis-sena sa l-2025 kellna 33 fejn intilfu 150 bda ir-reat ġdid li qed nosservaw. Ġifieri litteralment da jitkellem bil-Malti propja mara leħen ta' mara li hemm kontinwità fid-diskussjoni, qed tifhem u tiġi jipperswadixxu biex jgħaddu l-flus. L-Ispettur tal-Pulizija fit-taqsima kontra r-reati ekonomiċi, Clive Brimmer, spjega li dan il-mod ġdid huwa ta' sfida l-investigazzjoni tal-Pulizija għax l-evidenza tintilef. Peress li inti rċevejt voice call, inti m'intix qed tirrekordjah jew m'għandekx screenshot, m'għandek xejn, ġast ikollok in-number spufjat ta' bank partikolari tal-banek ewlenin ta' Malta. So met jaqbad tirrispondi da qed nagħlih qed jirċievi mand l-aqwa banek ta' Malta. Fl-isfond ta' dan kollu l-Ispettur tal-Pulizija appella għal kawtela. Tant kemm sofistikat li huma reali, però irridu nħeġġu u ninfurzaw waslu dal-messaġġ li mhux dak li tara huwa minnu. Irridu niċċekkjaw, dejjem irid naħsbu u mhux naġlu kull pass li nagħmlu. Minkejja li ċifri huma kbar, l-Ispettur qal li l-probabilità hi li hemm ferm aktar nies li qed jingidmu iżda mhux jirrappurtaw. Appella sabiex dejjem isir rapport għax bekk il-Pulizija tkun tista' tieħu kont tal-aħħar xejriet kriminali.